Qegħdin jgħidu l-supermarkets vojtaw inħabba din tal-coronavirus u aħna ġejna ħanaraw. Il-queue jibda minn wara u ma jispiċċax kważi. Ġo supermarket ieħor hawnhekk kollox vojt. Għalissa ġo supermarkets, bażikament hawn ħafna ġen kulħadd qed jixtri kull ma fadal. Queue ma jispiċċa qatt. Ħaddim li ħadem ġan is-supermarket għadu kif qalilna li llum l-outlets kollha għadhom kif kisru rekord l-iktar darba li qatt bihom.